Fl-aħħar 24 siegħa ġie rreġistrat każ pożittiv ġdid ta' coronavirus pajjiżna dan wara li saru ftit anqas minn 1000 test. Skont il-paġina ta' Facebook tas-saħħa, il-każ huwa wieħed importat barrani residenti Malta li ġie lura b'titjira ta' repatriazzjoni. In-nazzjonalità tiegħu mhix magħrufa u ma nataw l-ebda dettalji jekk dan kellux is-sintomi jew le. Dan huwa t-tieni każ importat minn mindu fetaħ l-ajruport fl-ewwel ta' Lulju li għadda. Sa issa f'din it-18 il-ġimgħa ta' dil-imxija kellna każ wieħed biss pożittiv. Bit-total ta' każijiet pożittivi issa jitlaq għal 673 filwaqt il-każijiet attivi baqgħu 11 minħabba li kien hemm persuna li fieqet. Intant waqt is-seduta parlamentari ta' tnejn intqal li 47 persuna għamlu swab test għal coronavirus 10 darbiet. Dan fil-waqt li ftit aktar minn 10,000 persuna li għamlu swab test darbtej u madwar 2500 persuna għamluh 3 darbiet. L-akbar numru ta' swabs saru f'Mejju kif dawn laħqu kważi 29,000 test. Mill-persuni kollha rriżultaw pożittivi għal dan il-virus kien hemm 469 Malti u 202 ta' nazzjonalità barranija. B'dawn tal-aħħar ġew minn 13 il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea u minn 40 pajjiż ieħor.